tijek kull filodu mallinu Ixem xtidi ġmili ta' wiċċek Seba il-ħolqin Iselmulek l-aret u s-sema kull filodu bloħ l-alwin Jamulejja nizik ħaj għalixi fawni Sema il-dima infawara ta' kull ġil. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Se nofru qudiesa Rosa Giuseppe Waned Gallia. Kemmu sabiħ dal-linnu dal-linnu kitbu Dunkarn Bsajla. U l-aħħar vers, anzi l-aħħar kelma, jina dejjem tolqotni. Lil-mulej ngħidulu int fawwara ta' kull ġid, fawwara ta' fuq tfisser ilma jaqbes, fawwara. Mhux grazzja waħda jtina, gelgul ta' grazzi. Illum nixtieqkom noqogħdu attenti fl-ewwel qari. San Pawli ikellem lin-nies ta' Kolossi post fil-Greċja. U jgħidilhom jagħmilhom appell kunu sħaħ fil-fidi u sodi fit-tama. Żommu daw it-tnef bokkom waqt li tisimgħu din l-epistola. Sħaħ fil-fidi u sodi fit-tama. Għax aħna ta' bnedmin l-aħna sħaħ u laqqa sodi. Ejjew għalek ħut illum ħanamlu qudiesa għad-Unur tal-Madonna f'jum is-Sibt nitolbu għall-Madonna li tagħtina dil-grazzja nkunu sħaħ u sodi fit-fidi u t-tama. Int mallem tagħna mulej ħniena. Int rajtana Kristu ħniena, int il-feddejtana mulej ħniena. Eħelna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna d-nubietna, iwassanna l-ħajja ta' dejjem nitolbu. Warrab minn quddiem għajnejk mulej il-ħtijiet tal-poplu tiegħek biex aħna li m'għandniex ħila noġbuk b'dak li nagħmlu aħna insalvaw bit-talb ta' ibnek. Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-littra ta' San Pawlu Apostlu il-Kolossin. Ħuti, intom ukoll kontu l-bogħod minn Alla u edewwa tiegħu minħabba il-ħażen ta' ħsibijietkom u emilkom. Imma issa sirtu ħbib tiegħu permezz tal-mewt ta' ibnu moti għal mewt skont il-ġisem biex dan iressakkom qudiemu qaddisa safja u bla għajb kemm il-darba intom iżommu sħaħ fil-fidi sodi bla ma titħarku bit-tama tal-Evanġelju li intom smajtu u li tħabbar l-ħlejja kollha taħt ismewiet u li tiegħu jien Pawlu sirt Ministru. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr il-Alla sam responsorjali ngħidu flimkien Alla u l-għajnuna tiegħi. Bismek u Alla salvani għamilli ħaq bil-qawwa tiegħek. Isma u Alla it-talba tiegħi għati widen għal kliem fommi flimkien. Alla u l-għajnuna tiegħi. Ara Alla l-għajnuna tiegħi il-mulej u dak li jżommni min qalbi nofrilek is-sagrifiċċju ir-rod ħajr lill-ismek għaxu tajjeb flimkien. Alla u l-għajnuna tiegħi. Jekk iġobkom inkumu bil-wieqfa. Alleluja, alleluja, alleluja,
jiena hu it-trek il-verità u l-ħajja jgħid il-mulej ħadd ma jmur għand il-missier jekk mhux permezz tiegħi. Alleluja. Dan kif qegħdin tagħmlu dak li ma jiswix nhar ta' Sibt. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Ġara li darba s-Sibt Ġesu kien għaddej minn għalqa miżruwa u d-dixxipli tiegħu bdew jaqtgħu iż-żbul, ifarkuh bidejhom u jikluh. Xi wħud mill-Fariżej qalulhom dak kif qegħdin tagħmlu dak li ma jiswix nhar ta' Sibt. Qabel Ġesu weġibhom. Anqas dan ma qrajtu x'għamel David meta ħadu l-ġuħ huwa u dawk li kienu miegħu. Ma qrajtux kif daħal fid-dar ta' Alla u ħal ħobs tal-preżenza ta' quddiem il-mulej u kil minnu u tal il dak li kienu miegħu u madankollu ħadd ma kien jista' jiekol minnu ħlief il-qassisin biss u qalilhom bin il-bniedem huwa sid tas-Sibt ukoll. Il-kelma tal-mulej. Kemm tenċkejtna kemm nippreparaw irwieħna għal għada. Mela għada x'sa jsir għada. Il-Papa se jiddikjara għad-90 żewġ żgħażagħ. Wieħed minnhom Pier Giorgio Frassati li kien membru tal-Azzjoni Kattolika mit-senilu u ieħor għadu ta' żmienna Carlo Acutis. Aqraw fuqhom u kellmuhom ejduhom iż-żgħażagħ tagħkom fuqhom it-tnejn għax it-tnejn interessanti. Minn għalija hawnhekk fuq Carlo Acutis hawn ħafna santi hawn ġew. Mela, malajr. Xemm kurjuż daw iż-żewġ għad-90 u saru popolari fost iż-żgħażagħ. Interessanti, ġeneralment, għal grazza tal-Alla f'pajjiżna, ġeneralment l-om u l-missier ikunu tajbin u jippruvaw isusu u jgħidu l-tfal tagħhom. Daw it-tnejn insort tal-kontra. Pier Giorgio Frassati kellu missier u ommu reliġjon xejn. Missieru kien senatur, kien ambaxxatur, moħħu biss fil-poter, eccetera. U reliġjon xejn. Anke Carlo Acutis. Missieru ommu ma kinux ħsiera, ma indifferenti. Ara daqsxejn. L-ewwel mirakli li għamlu daw it-tnejn ma' ommhom u missierhom. Ħanibda fuq Pier Giorgio Frassati. Dan missieru ma kienx irid li t-tifel kien student tal-università għal-enġinier. Ma kienx irid jmur isur il-morda u dan qabel ma jmur l-università wara li jmur għal-quddisa u jitqarben kien imur iżur lill-morda. Taf x'kien jgħid? Eżatta. Ġesu, inti ġejt iżżurni fit-tqarbin. Issa jien sempatti għal dik iż-żjara tiegħek billi niġi nżurek fil-morda. U kien jagħmel ħafna karità. Iżżarbu l-kalzetti wkoll tagħhom u kemm il-darba laqqat ħasla minn għand missieru. Il-koka biss kienet taf kemm kien ġuvni tajjeb. Għax dejjem jieħu bil-kċina u jqassmu lill-morda u l-foqra. Fil-fatt bekk ittieħed b'marda minn għand xi marid u ttajjar lejn is-sema. Għandu ħajja sabiħa ħafna Pier Giorgio Frassati. Carlo Acutis nafu aktar fuqu. Anke missieru kienu għadu ħajjin ta' ġifieri llum għadu ħajjin u llum huma differenti. Jiena sentenza li toġobni minn dak li qal Carlo Acutis hija din. Ħanejda bit-Taljan. L-Ewkaristija è la mia autostrada al cielo. L-Ewkaristija hija il-highway, it-treq dritta li twassalni il-ġenna. Kien iħobb l-Ewkaristija. Issa immaġinaw. Kieku sewwa kieku konna xi qabda żgħażagħ
jħobbu l-Ewkaristija. Dan miġnun fuq Ġesu l-Ewkaristija li l-ommu meta imorru f'xi belt ma ħudni l-ewwel il-Knisja. Iva l-ewwel ħaġa. Se tmur tagħmel? Isemewha. Ħammur ngħid hello lil Ġesu. Interessanti. Ħammur ngħidlu hello. Ħajja sabiħ ħafna. Kellhom carer magħhom, raġel, Hindu, jismu Moħur, u dan Moħur kien waslu l-iskola. U qabel l-iskola t-tifel kien jgħidu ħudni ħden Ġesu l-ewwel, ngħaddu l-Knisja. U dan Moħur kien joqgħod wara għax ma jemmix bħal ma kien raġel tajjeb, żagħżugħ tajjeb, ħafna jfittex il-Alla. Ma kif jafu għax kien Hindu. Joqgħod lura u kien jistaġeb. Dat-tifel ta' 7 snin 8 imur l-artal jissaħħar wara Ġesu. Ikkonverta wkoll, ikkonverta. U ommu. Għandu ħajja sabiħa wisq. Aqraw il-ftit li tistgħu anke fuq il-computer u ħafna tagħlim fuq u nimitawh. Interessanti, sentenza oħra li kien iħobb jgħid dan Carlo Acutis kienet din. Mhux jien l-importanti hu. Miskin ta' 15 sena marad bil-lewkemja u sabbar lill-ommu tinkwetax ma' il-ġenna, hemm il-ġenna. Għalhekk dawk iż-żewġ sentenzi li qal San Pawl jgħoddu ħafna għal għada u għal kuljum. Sħaħ fil-fili u sodi fit-tama bil-wieqfa. Ħuti jeżiż, ejjew nitolbu l-mulej Alla tagħna biex jagħtina l-grazzi li għandna bżonn. Għall-Knisja biex bil-ħidma missjonarji tagħha twassal il-Vanġelu kullimkien nitolbu. Għal dawk kollha li jagħmlu xogħol volontarju biex inti mulej tgħinhom fil-xogħol tagħhom nitolbu. Nitolbu għat-tfal u għaż-żgħażagħ biex jimitaw il daw iż-żewġ qaddisin ta' għada fil-ħajja tagħhom ta' kuljum nitolbu. Ġejnaw ħdejn Marija, nippreparaw rieħna biex anke l-festi tagħha ta' twelid tagħha nodduhom b'mod sabiħ, nirringrazzjawha ta' kemm dejjem għamlet mal-pajjiżna u magħna nfusna nitolbu. Fl-aħħar nett nagħmlu talba personali għal paċi. Dan nitolbulek bi Kristu Sidna. Amen. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit jubitek tajt tal-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-artu xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit jubitek tajtna l-imbit li qegħdin nofrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina ix-xorb tar-ruħ. Għana mulej Alla tagħna qumlu niedma quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li qegħdin nofrulek. Biex nifmu aktar żbuħija tal-quddiesa, hemm din riflessjoni żommu ġa moħħkom. Kristu fl-aħħar ċena għamel 5 ħwejjeġ. ħa l-ħobs, radd il-ħajr, qasam,
ta' lid-dixxipli tiegħu u bierku. Daw il-5 ħwejjeġ nagħmluhom fil-quddiesa mela ħadna l-ħobs u l-imbejda. Issa sarroddu ħajr ħanejdu talba sabiħa. Imbagħad imbierku il-konsagrazzjoni. Wara naqsmu u nieħdu minnu it-qarbejn. Mela il-ħwejjeġ li għamel Ġesu fl-aħħar ċena nagħmluhom ukoll f'kull quddiesa. Itolbu ħuti biex dan is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla il-Missier li jista' kollox. Nitolbuk mulej li jkollna l-għajnuna ta' ibnek il-waħdini magħmul bniedem biex hu li twilet minn verġni bla ma naqqas iżda qaddes ix-ġbubija ta' ommu inaddafna meħtijietna u jagħmel li l-offerta tagħna tkun toġbok u li jgħix bisaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżżu ħajr lil mulej Alla tagħna. Ekku, dit-talba hija ta' ħajr. Sewwa u xieraq mulej Mister Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. U nfaħruk, inberkuk u nxandru il-kobor tiegħek fil-qima ta' Marija dejjem Verġni li nislet liben il-waħdini tiegħek bil-qawwa tal-Ispiritu Santu u bla ma tifset il-glorja ta' xbubita tat lid-dinja d-dawl ta' dejjem Ġesu Kristu Sidna. Beħi faħru l-kobor tiegħek l-anġli jimuk id-dominazzjonijiet jitredu qudiemek is-setat, il-koll ferħana jfaħruk is-smewiet mas-serafini u l-qawwiet tas-sema. Flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, Osanna fl-ola tas-smewiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, Osanna fl-ola tas-smewiet. Qaddis taħsew int mulej, inti l-għajn ta' kull quddusija. Qaddes għalhekk nitolbuk daw l-offerti tal-ħobs u l-imbejt bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien sejjenata biex mir-rajħ ibati, ħaj l-ħobs, radd il-ħajr, birek, qassam, tal id-dixxipli tiegħu u qal, ħudu kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla ħa il-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu ixorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fili nħabbru l-mewt tiegħek, xandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk u miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna b'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerrada mad-dinja kollha u qed taqa' flimkien mal-Papa l-jum, mal-Isqof Tan Anton, mal-Iskwijiet u l-Ministri kollha tiegħek. Ftakar ukoll fil-qaddejja tiegħek Rosa, Giuseppe u Anet Galja, għamel li kif huma bil-Magħmudija mietu fibnek u bħal ibnek, hekk ukoll fibnek u bħal ibnek jirxoxtaw għal ħajja għal mejtin tagħna.
Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom qudiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Għal-ħajjin, ħenna għalina l-koll nitolbuk, għatilina wkoll il-wir tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza Alla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostlu u l-Qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew induru l-Missier tagħna tas-sema u bil-qalb nitolbuh għal bnedmin kollha. Kulħadd għal ħobża ta' kuljum ta' kull bniedem u bniedma li hawn fid-dinja. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk dafrar. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru il-minuħ ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-tieba tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jekk l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi, la tħarix lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija is-slim u l-għaqda li jien trid fiha, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Paċi magħkom. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem, ħaruf tal-Alla. Danu il-ħaruf tal-Alla, danu Ġesu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħeljen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Żdejt kelma waħda u ruħi tkun
San George Preka għandu talb sabiħ ħafna ta' wara tqarbin. Ejja ngħidu l-ewwel vers biss għal darbtejn. Sinjur Alla, jien għandi bżonnok. Sinjur Alla, jien għandi bżonnok. Tal-aħħar, Sinjur Alla, jien għandi bżonnok. Nitolbu. Tqarbilna mulej bis-sagramenti tas-sema, aħna u niċċelebraw it-tifkira tal-Verġni imqazza Marija. Għamel fil-ħnina tiegħek li aħna nimxu fuq il-passi tagħha u naqdu l-misteru tal-fidwa kif jixraq bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru għejxu fil-paċi ta' Kristu. Ave Maria, Ave Maria, Ave Maria.